Inselmilkom u nistedinkom għas 87 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Jekk hemm xi ħaġa li kienet timpressjona lill-Apostli u lid-dixxipli ta' Ġesu u forsi timpressjona anki lilna huwa l-fatt li Ġesu fil-Vanġeli dejjem jiġi ppreżentat jitlob. B'mod partikolari qabel il-ġrajiet il-kbar tal-ħajja tiegħu jitlob binar u jitlob anki bil-lejl. Mhux ta' bxejn allura li fil-Vanġelu ta' dan il-17 il-ħadd ta' matul is-sena l-Apostli saqsu lil Ġesu mulej għallimna nitolbu. Li jiġini f'moħħi f'dan il-mument hija talba mdemma ta' Ġesu fil-ġnien tal-Ġetsemani. Tiftakruha? Abba, Missier, jekk jista' jkun biet minni dan il-kalċi, imma mhux dak li rrid jien, imma dak li trid int. L-aktar ħaġa li timpressjonana hija l-fatt li Ġesu anki f'mument imdallam u mdellel bħalma seta' kien hawn lil-lejl tal-passjoni tiegħu kellu l-grazzja l-kapaċità li jdur lejn Alla u b'fiduċja kbira minkejja l-biża' u l-ansjetà isejjaħlu Papà, Abba, Missier. Dak huwa t-talb fl-aħħar mill-aħħar illi aħna narfu il-preżenza u l-imħabba ta' Alla l-Missier fajjitna u li f'kull ċirkustanza nħossu l-bżonn li nduru lejh u b'fiduċja kbira. Bħala awliet maħbuba nsejħulu Papà, Abba, Missier. Mhux ta' bxejn li Ġesu jgħallem lid-dixxipli, jgħallem lilna biex it-talba perfetta tkun dik tal-missierna, dik li tibda propju bil-kelma Missier tagħna li inti fis-smawiet. Ġesu jgħallimna nitolbu bħalu, fiduċja, dejjem, f'kull ċirkustanza u b'mod partikolari ifakkarna li jeħtieġ li nitolbu dejjem għal dik ix-xi ħaġa illi l-Missier qatt mu se jċaħadna minnha, li nitolbu għall-itjeb don li huwa d-don tal-Ispirtu Qaddis. Kemm aktar missierkom tas-sema jagħti l-Ispirtu Qaddis lil dawk li jitolbuh. Jalla l-Ispirtu Qaddis li nitolbu f'kull ċirkustanza tal-ħajja tagħna, kemm dawk sbieħ u kemm dawk inqas sbieħ, irawwem il-qalbna b'fiduċja ta' awliet, ħalli dejjem kullimkien bil-lejl u binar nduru lejn Alla u l-imħabba tiegħu u ngħidulu Pa, Abba, Missier. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.